Fil-programm ekstra fuq TVM it-tnejn fil-għaxija l-Prim Ministru Robert Abela ġie mistoqsi dwar il-programm Malti ta' ċittadinanza b'investiment u s-sentenza li ngħatat mill-Qorti tal-Ġustizzja tal-Unjoni Ewropea. Fit-tweġiba tiegħu Dr. Abela tenna kif il-flus li daħlu minn dan il-programm għenu lil ħafna u ħafna qdiet u individwi fosthom dawk li jaħdmu ma' persuni bil-kanċer u b'mart terminali. Hawn il-Prim Ministru sostna kif fil-waqt li kien sorpriż kif il-Qorti qalbet ta' taħt fuq l-opinjoni tal-Avukat Ġenerali tal-Qorti Ewropea ma stenna xejn differenti jekk kif esponenti Ewroparlamentari Nazzjonalista fosthom Roberta Metsola u David Casa ikkampanjaw b'saħħa favur din id-deċiżjoni kontra Malta u l-poplu kollu. Iddispjaċini ħafna dakinhar tas-sentenza, ħafna ddispjaċini li nara il-President tal-Parlament Ewropew li toħroġ tiċċelebra s-sentenza u tgħid jien kelli raġun. Skużi tbissek hemmhekk biex tgħin lil pajjiżna jsib is-soluzzjonijiet ħankun qed nabbija b'dak il-pis illi flimkien iż-żewġ partiti u l-esponenti ewlenin li għandhom l-influenzi fil-kuriduri ta' Brussell u fuq il-Kummissjoni Ewropea insibu s-soluzzjonijiet. Mela nħallu pajjiżi oħra jkollhom sistemi simili għal tagħna u lil ta' pajjiżna nkissruha u hemmhekk fejn min iħobb l-interess nazzjonali. U le fl-aħħar mill-aħħar f'dan il-momenti kritiċi għal pajjiż. Dr. Abela ħabbar ukoll kif Ronald Mizzi ġie maħtur mill-ġdid segretarju permanenti dan wara dubju kbar li komplew iqumu brabta mal-inkjesta tal-isptarijiet. Fil-fatt hawn il-Prim Ministru anke nota s-saga tal-espert ewlieni f'din l-inkjesta Jeremy Harbinson li kien mqabbad mill-Maġistrat Gabriella Vella fejn dan se jixxed issa bitri rogatorji. Tikser kull prinċipju bażiku fil-fema tiegħek ta' kif għandhom jitmexxew il-proċeduri kriminali u li jkollok inti tmur għal miżura ta' emerġenza jew ta' kontinġenza li ma tippermettix li dax-xut li tħallas il-miljuni tal-euro jitla' fuq il-pedana tax-xut u jiġi mistoqsi mill-prosekuzzjoni u mid-difiża bil-mod kif għandu jsir jidher quddiem il-maġistrat jew l-eventwali imħallef li ħajkun qed jiddeċiedi dawn il-proġetturi u jesponi lilu nnifsu wkoll għad-domandi li jsirulu mill-qorti. Tul intervista Dr. Abela wieġeb ukoll dwar l-aħħar żviluppi fil-Palestina u kif pajjiżna jirrikonoxxi b'mod sħiħ id-dritt tal-poplu Palestinjan għal stat sovran. Iċ-ċirkostanzi l-korretti li eventwalment se jwasslu biex Malta tirrikonoxxi lil Palestina bħala stat dejjem qegħdin joqorbu u nemmen li nkun jien bħala Prim Ministru illi eventwalment pajjiżna jirrikonoxxi lil Palestina bħala stat. Sallum dak iċ-ċirkostanzi għadhom ma okkorrewx, però nemmen li l-ġurnata dejjem qiegħda toqrob.